Riħi venven, xita ħafifa u baħar jibla l-art, elementi li karatterizzaw il-maltempata ħeri. Fissijat bikrin ta' 3 filgħodu rriħ laħaq forza 10, l-ikbar impatt inħass fin-nofsinhar tal-pajjiż. Situazzjoni xejn pjaċevoli f'Witi Line l-omek kif qed taħkem maltempata kbira, temp estrem kif ġi anke mħabbar f'dawn l-aħħar jiem fejn saħansitra anke partijiet tat-toroq qegħdin jinqalgħu aw il-baħar qed jibla l-art u anke xogħlijiet infrastrutturali fit-toroq Maltin kellhom jintemmu ħesrem. F'Witi Line il-baħar tella l-art u miegħu kaxkal dak kollu li ġie għal qudiemu. Imwejjed siġiet u saħansitra opri tal-baħar. Il-qilla tal-baħar għamlet sara fl-infrastruttura tal-bankini max-xatt u ġebel kbir li spiċċa f'nofs it-triq bil-konsegwenza li għalaq l-aċċess għat-traffiku. Kemm domna fuq il-post ma tarax ruħ għajr xi atleta li l-maltemp ma qatalux qalbu u ma telliflux il-ġirja ta' kuljum. Sidin ta' djar max-xatt ġarbu wkoll xi ħsara fil-proprjetà tagħhom. Xejni mhux tas-soltu wkoll fir-raħal pittoresk ta' Marsa Xlok fejn is-soltu x-xagħti ikun mimli ħajja u attività bil-bejja tal-monti u r-ristoranti miftuħin lesti biex jilqgħu lit-turisti sibna biss triq vojta. Tefa ta' ġebla l-bod f'Baħar Griż il-gaġġeġ tat-ton jissiltu ma' mewġ għoli u fi ġlieda kontra l-kurrent. F'Birzebbuġa lokalità oħra fin-nofsinhar milquta sew mill-maltemp, hawnhekk żewġ dgħajjes inkaljati mal-blat. F'Witi Żurriq sibna xeni li narawhom fil-films, mewġ tant kbir li kessa l-blat kollu u l-gżira ċkejkna ta' filfla li ma tarajiex b'nemess. Ir-riħ qawwi jaffettwa wkoll li trasport bl-ajru, bosta titjiriet fosthom dawk minn Bukarest, Ruma u Vilnius ma setgħux jinżlu f'Malta u waqfu f'ajruporti oħra. TVM News jinsab informat li bosta semgħu mill-appelli tal-awtoritajiet u baqgħu miskenna f'darhom. L-aktar ġenituri li għażlu jżommu lil uliedhom id-dar minflok ma bagħtuhom l-iskola.